Grazzi tal-li għacċetajt l-istadina tagħna l-intervista. Mela, l-ewwel mistoqsija. Ovvjament, il-General Case Union se tagħlaq il-75 sena. Fl-opinjoni tiegħek, kif żviluppa it-trade unionizmu u ovvjament l-irwol ta' General Case Union matul tal-żminijiet? Ħaġa ma nixtieq ningrazzjak ta' din l-intervista. Kif taf interessi lejn il-75 anniversarju ta' din il-General Case Union, din l-akbar union f'pajjiżna. Kienu 75 sena, ovvjament jema ma konċaw dak iż-żmien mill-twilet tagħha m'għandix dik l-età, però ovvjament naf l-istorja ta' din l-akbar trade union, anke ta' pajjiżna. Kienu 75 sena fej naħseb kien kellna diversi sfidi u sfidi kbar. L-ewwel ħaġa biex waqqafna din it-trade union. Alright, kien hemm żmien ġifieri fej il-General Case Union kienet taħt attak biex ngħidu hekk, attak bla preċedent, alright, kemm fuq il-membership tal-union bil-famużi early retirement schemes illi kienu kważi mhux volontari ma sfurzati, waħda minnhom li tiġini f'moħħi hija dik fejn tirrigwardja t-tarsna, alright, u fejn kienu anke ġew attakkati il-finanzi tal-union, alright, permezz ta' pereżempju meta il-cargo handling ġiet privatizzata bl-iskuża li dik kienet taħt monopolju biex imbagħad marret taħt monopolju fil-privat, kif ukoll garnishing orders fuq azzjonijiet industrijali li ħadna fil-rigward tal-Freeport, jiġifieri naħseb jiena biex ngħidulhom hekk il-mexxejja preċedenti tagħna għaddew minn ċertu diffikultajiet, challenges kbar, illi kienu kważi immirati biex jalqu din it-trade union. U sfortunatament mhux qed ngħid jiġifieri il-gvernijiet preċedenti fit-totalità tagħhom kellhom dik l-intenzjoni, kellek elementi gvernijiet preċedenti, alright, illi ma kienux iħarsu lejn il-General Case Union, alright, mod dignitus u rispettus, pjuttost kellhom xejriet faxxisti ngħidulhom jiena, alright, għax illi tagħmel minn kollox biex tipprova tara ħalq trade union tkun, skużi, faxxist. M'hemmx kelma oħra għaliha. Però kien hemm elementi oħrajn fl-istess żmien illi kienu jiddalogaw magħna, mhux dejjem wasal il-messaġġ tagħna, ma għalaqqas stajna niddialogaw. U il-problema kienet illi kemm kienu jisimgħu. Illum ma nistax ngħidu illi m'għandniex gvern illi talaqqas ma jisma'niex, anzi jisma'na, ngħaddu proposti, jiġu bil-qwa tal-proposti, ġibna investiment u rrid ngħid aħna ma nġibux investiment għax hawn il-Partit Laburista fil-gvern, fil-passat provajna ġibna investiment ukoll. Però sfortunatament għax kien ġej minn General Case Union, ma sa jxejfu. Ftit jafu il-claim, per eżempju, konna aħna bħala General Case Union li bdejna l-ewwel kuntatti. Kien is-segretarju tat-taqsima David Darmanin li kellu l-kuntatti mal-claim u bedaw għaddejnihom lill-gvern u l-gvern ħadem fuq u llum. Dik il-ħolma saret realtà. Ta' fi żmien fejn id-delaru kienet ħatala ċertu linji ta' produzzjoni f'daqqa waħda hi wkoll bidlet ir-rotta tagħha u llum għandna problema biex għandu problema biex jisibu l-ħaddiema dawn. Biex dik is-sitwazzjoni. General Case Union dejjem kienet protagonista, dejjem ħadmet favur il-ħaddiem u l-familji tagħhom, favur is-soċjetà Maltija. Inżid ngħid, mhux biss favur il-ħaddiem. Issa bdiet kunċett ovvjament li nimprovjaw il-working conditions u dak nagħmlu collective agreement, illum morna biex nimprovdaw biex intejbu l-kwalità tal-ħajja. Mhux biss waqt il-postijiet tax-xogħol, imma anke wara għax hija importanti l-famuża work-life balance. U tal-isfidi ta' General Case Union illi aħna nibqgħu relevanti u noħorġu b'inizjattivi biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema membri tagħna, tas-soċjetà Maltija in ġenerali, inkluż ta' dawk li jixtiequ jissettiljaw Malta u jkollhom futur hawnhekk ukoll, futur dinjutus. B'integrazzjoni sħiħa,
meta ngħid sħiħa, ġifieri mhux biss fuq il-post tax-xogħol, all right, imma anke fil-day to day biex ngħidulu hekk ta' dak li jkun. Li il-persuna li qed taħdem, il-familja tiegħu, il-mara u tfal jiġu integrati fis-soċjetà Maltija. Ta' dak li jixtiequ jkollhom futur hawnhekk. Ovvjament għandna limitazzjoni tara bħala pajjiż, all right, però nista' nagħtu sjemna. U l-antana għandha jkollna viżjoni dal-pajjiż u ġeneralizzazzjoni qed taħdem għaliha biex da jkun wieħed mill-aħjar pajjiżi fit-totalità tagħha li tgħix. Mhux biss bħal kondizzjonijiet tax-xogħol, imma anke bħala kwalità tal-ħajja. Wieħed mill-aħjar pajjiżi fid-dinja ngħid. Għandna naħdmu gvern, oppożizzjoni u social partners li jkollna viżjoni biex dal-pajjiż inġibuh wieħed mill-aħjar pajjiżi li tgħix f'wiċċ id-dinja. Kien hemm punt ċennajt għalih li qisu il-union qed ikollha rwol li apparti li tiddefendi l-postijiet tax-xogħol u d-drittijiet ta' ħaddiema fuq il-post tax-xogħol, qiegħda tgħin biex iġġib postijiet tax-xogħol ġodda f'pajjiżna. Dan huwa kongruenti forsi ma' ħsieb li kien hemm preċedentament fil-union jew qisu żvilupp tal-irwol tal-union li fejn qabel kien hemm postijiet tax-xogħol qed niġġieldu biex jibqgħu hemmhekk u jittiebu drittijiet, issa qegħdin ukoll noħolqu postijiet tax-xogħol differenti, sort of żviluppa l-irwol jew qisu minn dejjem hemm kien. Domina mhuwiex ir-rol ta' trade union li tattira investiment, mod dirett. Ma nistax ngħid li għandha xi unit hawnhekk apposta, all right, biex jattira l-investiment, dan huwa r-rwol tal-Istat. Però nista' ngħid bl-attakk li, all right, illi kull meta l-Istat permezz tal-Malta Enterprise attira investiment ġdid, aħna ġejna konsultati fuq collective agreement, kundizzjonijiet tax-xogħol u ovvjament għamilna l-parti tagħna biex ovvja mhux tal-li ma nostakolawx biex nattiraw dak l-investiment li jiġi f'pajjiżna. Però kien hemm inizjattivi wkoll kemm issa permezz ta' din l-amministrazzjoni kif ukoll amministrazzjoni ta' qabel, all right, biex għamilna rwol dirett. Ġibna investituri aħna, issettjajna l-ewwel kif taqbad tgħid, l-ewwel il-bażi, biex il-bażi, rajna żerrija, però bħal kull żerrija mbagħad trid min isaqija biex titla'. Issa li għad qabel ġifieri kien hemm gvernijiet preċedenti illi għax iż-żerrija ġabet tal-Workers Union, dik iż-żerrija ma netax l-ilma, ma żarx fil-ħamrija, ma kibriċ. Però f'każ tal-Crane mhux talli il-gvern kif għaddejnilu l-kuntatti, mhux talli ħadem fuqhom, talli dak kien suċċess. Illum il-Crane kulħadd jaf li hija suċċess qed toffri very good quality jobs bħal Delaru, ġifieri jikkompetu fuq kundizzjonijiet, all right, u hija xi ħaġa federal cap illi kienet xi ħaġa li bdieta il-General Workers Union. Mela, kieku rrid insaqsik fuq l-iżvilupp ekonomiku li bħalissa għaddej Malta. Ovvjament, minn medu twaqfet il-General Workers Union fl-1943, l-ekonomija nbidlet, il-pajjiż inbidel, is-setturi ekonomiċi u l-liċeċ kienu ġodda, kien dak li kienu hemm telqu. L-irwol li kellha l-Union f'dan it-tibdil kemm hi kif ukoll bidlet l-opinjoni tiegħek x'kien? Ara, ovvjament il-pajjiż kif taf inti għadda minn diversi fażi, inkluż l-ekonomija ta' pajjiżna. Kif taf hawnhekk konna bdejna taħt ġifieri konna kolonja Ingliża, Malta, allura l-ekonomija tagħna kienet dipendenti fuq il-bażi Ingliża, kif ukoll l-impjiegi, kien hawn it-tarsnari, turizmu bil-mod il-mod, jiġifieri u nemmen li diversi gvernijiet, all right, ħadmu biex jtejbu l-ekonomija u l-livell ta' għajxin. Issa minn ekonomija li kienet dipendenti fuq il-bażi militari u t-tiswiet ta' vapuri u dal-affarijiet, mbagħad beda dieħol it-turizmu. Wara t-turizmu ġej il-manifattura, mbagħad ġew il-financial services u llum qed taraw niġi ċotta bħal blockchain, all right, għaliex għax dan ma tistax tieqaf taħseb fejn jitlu l-ekonomija, dejjem trid tkun minn tal-bidu biex toħloq niġi ġodda fil-ekonomija tagħna għax jkollok niċeġ illi jew ikun għaddej kajmajni, jew kellha direttament jixkienu u jew direttament
jispiċċaw. Jiena niftakar pereżempju meta dħalna fl-Unjoni Ewropea, tliftna settur sħiħ tal-manifattura tat-tessuti. Għax ma konniex kompetittivi biżżejjed. Però issa wasal iż-żmien. U din inna ngħidu aħna bħal okkażjoni, mid-2008 mintu faqat il-kriżi, illi għandna bżonn viżjoni u pjan strateġiku biex iwettaq dik il-viżjoni. Viżjoni mhux għal 5 snin li ġejjin, mhux li jmorru oltre minn programm elettorali, għal viżjoni 15-20 sena. Lan għandu jkun biex nagħmlu pajjiżna wieħed mill-aħjar kif għad qabel, jekk mhux l-aħjar, fost il-pajjiżi fid-dinja biex tgħix ġewwa fiha. U minn hemm għandna nilqu, bad kif ħanaslu għalhekk għandna bżonn pjan strateġiku, għandna bżonn pjan għall-ekonomija li ma nixeġ ħammorru għalihom. Jgħod talina mmorru għall-investiment, pereżempju, illi nġibu il-fija ta' Malta, ma nafx li jgħod, għax kieku irridu ntuhom nofs Malta. Però hemm nixeġ ta' investimenti bħalma gvern identifika bħal dalaħħa fuq il-blockchain, illi nistgħu mmorru għalihom li huma fil-kapaċità tagħna, all right, u hemm xi oħrajn, il-green jobs, illi nħebbru bħala ġenerazzjoni li hija xi ħaġa li għandna bżonn naħdmu aktar fuqha. Qed jiżdiedu mhux qed jiżdiedu. All right, għaliex? Għax illum hemm il-famuża climate change, all right, hija neċessità illi aħna mhux aħna biss bħala Maltin imma l-poplu dinji in ġenerali qed jinbidel, illum qed jitkellmu ħafna fuq il-plastics li qed jispiċċaw fl-oċean, all right, irridu naħdmu biex ninsalvaw il-pjaneta tagħna għal uliedna. U l-growth jobs hija opportunità, all right, biex fil-waqt li jkollna challenge, all right, tal-climate change illi ninbidlu u fl-istess ħin jisservu ta' opportunità għal uliedna. Però kif kont qed ngħid qabel, għandna bżonn pjan u viżjoni għal 15-20 sena jmiss li jkun hemm konsensus bejn iż-żewġ partiti politiċi kif ukoll is-social partners biex u mhux l-ekonomija biss, jiġifieri fis-saħħa l-ambjent għax meta titkellmu illi jkollok ikun one of the best places to live, all right, da mill-aspett holistiku biss, mhux kemm jibqa' flus fil-but biss, imma anke l-ambjent, l-arja, l-arja, l-ambjent, all right, it-toroq, minn kull aspett. Allora il-viżjoni u dal-pjan strateġiku għandu jkopri l-ekonomija, l-ambjent, is-saħħa, l-edukazzjoni, l-oqsma kollha li joqtu s-soċjetà Maltija. Il-wol tal-union? Il-wol tal-union ilha. Ovvjament aħna bħala social partners, dan fl-opinjoni tiegħi tinħoloq entità governattiva illi jibda jsir tibda titwettaq daw il-pjanijiet. Alright, da mhux se jkun sejġek, dan dak entità illi toħroġ din il-business plan, din il-viżjon u l-strategic plan illi jkun hemm consensus. Alright, tal-gvern, oppożizzjoni u social partners u naraw illi kull sena, waqt li dal-pjan ikun sar. Alright, kull sena il-gvern ikollu l-budget, jiġu allokati risorsi għal dan il-pjan biex jiġi jinwettaq. Alright, ir-rol tal-union biex tara li fejn taqbel fejn ma taqbilx, imma llum hekk tieħu miżuri fit-trasport, pereżempju, ħatalaqtri jaffettwattalek it-turiżmu pereżempju. Alright, illum kollox huwa katina, l-ekonomija, l-ambjent, it-trasport, illum kollox katina. L-edukazzjoni, jekk aħna rridu niddedikaw x'tip ta' investiment rridu mmorru, ma nibdew nitrejnaw. U nipprejaw il-courses minn issa. Inti taf, għaccennajt qabel, meta ġibna l-grejn. U d-delaru irriversjaw il-pjanijiet tagħhom, il-business plans tagħhom, u flokal u kabru. Inħoloq shortage ta' printers. Daqqa waħda. Jekk tibda tippjanhom da l-affarijiet, tevithom. Mhux għandna li ħadd tevita l-problemi kollha, imma tibda taħseb għal-jom qabel. Issa wasalna fi stat illi rridu naħdmu nippjanaw fit-tul. Illi lin mill-programm elettorali. Il-programm elettorali huwa tajjeb. Il-kompetizzjoni tkun bejn żewġ partiti. Minnu l-iktar kapaċi jippjamenta dal-viżjoni u l-pjan strateġiku bl-iktar mod effiċenti, mingħajr ħela ta' risorsi u bl-iktar mod malaj. Dik għandha tkun il-kompetizzjoni bejn żewġ partiti, però għandu kien hemm fuq il-prinċipi,
fuq l-affarijiet prinċipali ta' dal-pjan u viżjoni strateġika tal-pajjiżna. Laqdna hawnhekk. Forsi neġgħu nduru għall-istorja, speċifikament tal-Union. Fl-opinjoni tiegħek li ma kienu l-ikbar kisbiet li għamlet il-Union matul l-istorja tagħha? Mhux necessarjament wieħed, ma anke diversi punti fejn il-Union verament uriet l-importanza tagħha fis-soċjetà Maltija. Isma' li kien hemm diversi. All right, u jekk nibda nirrakkontom ma nieqaf qatt, però nista' ngħid li dan l-aħħar konna protagonisti u mbuttajna anke permezz tas-Segretarju Ġenerali li ħa interess personali biex ngħidu hekk biex nollu l-minimum wage. U mhux hekk biss biex anke innaqsu x-xogħol prekarju f'pajjiżna. Illi tajjeb insemmu illi dan beda mid-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, mhux qed ngħid bid-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea inħoloq il-prekarjat, però huwa fatt illi bid-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea ftaħna bibien aktar kompetizzjoni. U wieħed mis-setturi li bata u llum kważi sparixxa huwa s-settur tal-manifattura tat-tessuti. Hemmhekk kellna collective agreement tajbin. Daqqa waħda da fiċċaw bla xogħol u bdew jitlu f'xogħlijiet biex ngħidu hekk xogħol prekarju. Ma' security, ma' clinic, però għalt il-mod imma ħidma intensiva ta' ġeokeżjoni, mhux qed ngħid illi wasalna ta', però iva tellajna l-livell tal-għejxin tal-ħaddiema membri tagħna, aħna m'għandna l-ħadd pereżempju fuq il-minimum wage. Kull min qiegħed fi collective agreement magħna ma għandu għola mill-minimum wage, però aħna għalkemm m'għandna l-ħadd fuq il-minimum wage, xorta konna protagonisti, all right, u narġa' nirrepeti permezz tas-Segretarju Ġenerali tagħna, Josef Buġejja, biex nollu l-minimum wage. Din l-aħħar waħda, mbagħad kien hemm affarijiet oħra, pensjonijiet, allowances, all right, ħafna konna niġu kritikati fil-passat għax konna x'ngħidu hekk protagonisti mal-Partit Laburista dak iż-żmien. Dak iż-żmien kien neċessarju biex l-ekonomija titrasforma ruħha li aħna jkollna sem aktar attiv dak li jagħmel il-gvern. Meta spiċċa sbiena xogħol jgħinija dik l-ħada, però rrid ngħid li mhix xejn ġdid ħares lejn pajjiżi fl-Ewropa, ħares lejn pajjiżi fl-Amerika u tara il-trade unions b'xi mod jew ieħor, forma jew oħra, jappoġġjaw il-gvernijiet tax-xelluk. Għajsib trade unions li jappoġġjaw fermijiet tal-lemin u kont bħalma nsibu Malta. Ma biex in-norma. Imma mhix in-norma, trade union għandha prinċipji tax-xelluk, all right, ta' ugwaljanza, all right, illi kulħadd jipparteċipa fis-soċjetà. Normalment, imma issib trade unions kullum kien mhux Malta biss li appoġġjaw il-partit tal-lemin. Illum il-partiti iktar qegħdin ċentristi fuq il-ċentru mill-xellu kollemin. Dik l-ideoloġija isa illum ma tantx għadaw appellabbli bil-dera ġifieri. Għalkemm issib elementi li għadhom moħħhom fit-tmeninijiet li jitfawna lura fit-tmeninijiet, dispjaċina ngħid, elementi politiċi taqbattejt fl-opinjoni tiegħi antidemokratiċi, all right, illi assolutament irridu l-poter et all-cost. Il-motto ta' General Union din is-sena kienet il-futur huwa issa. X'messaġġ rrid jingħata b'dak l-slogan? Ovvjament parti mill-amministrazzjoni, so bħal kull organizzazzjoni, jekk inti meta ġġorna xogħolek minn żmien għal żmien, tispiċċa bħalma ġalhom id-dinosauri. U kull minn żmien għal żmien trid taġġorna l-policies tiegħek, trid taġġorna l-mod kif taħdem, kif l-approach tiegħek mal-ħaddiema. U aħna mhux qogħdu nistennew 5 snin, aħna qed ngħidu l-futur huwa issa. Issa rridu jsiru t-tibdiliet, issa rrid isiru ċertu tibdiliet fl-istatut, issa rrid isir modernizzazzjoni, saret fil-passat bdilna l-lowkol għamilna rebranding. All right? Però dan hija xi ħaġa li trid tibqa' kontinwa bħal kull organizzazzjoni oħra li għandha kompetizzjoni. Dik il-kumpanija li ma tkunx kompetittiva tagħlaq u tispiċċa. All right? L-istess aħna. Jekk aħna ma nkunux appellabbli għal membri tagħna u membri ġodda, x'jistirna? Iġġinna bħad-dinosauri. Allora qed ngħid isma'
Ma nistax ngħidu l-futur, nagħmlu pjan. Il-pjan ġa qed jiġi mwettaq. Għandna pjan qed jiġi mwettaq għalhekk il-futur huwa issa. All right, il-policies qed jiġu upgraded, għandna policies ġodda. All right, issa ovvjament joqqos il-Kongress biex ċertu mozzjonijiet u l-istatut li għandna ħsieb it-tibdiliet li għandna biex nagħmlu jiġu approvati. All right, u nkomplu għaddejjin dak it-tibdiliet li hemm bżonn. All right, kemm fil-mod fil-policies tagħna kif ukoll fl-operat tagħna biex niqpaw kompetittivi biex ngħidu hekk, all right, fil-suq, fil-challenges tas-suq tal-lum. Taħ, mill-aħħar forsi ħarsa personali li karriera tiegħek fid-Dan General Case Union. Li ma kienu l-iktar momenti l-iktar litos, personalment? Ovvjament, ma nistax ma nsemmix il-meta ħadd President. Ma kienx xi ħaġa ppjanata biex ngħidulha hekk. Kien ġiet naqra waħda, mhux ħanajt out of the blue għax konna naf minn żmien qabel, imma kienet a very pleasant surprise li meta ġejt avviċinat mid-darbi ta' segretarju ta' dak iż-żmien, segretarju ġenerali ta' dak iż-żmien. All right, Sur Gejtu Meċieqa, li raw fiduċja fija kemm hu l-amministrazzjoni kif ukoll il-Kunsill u ovvjament id-delegati. Dik hija memorja sabiħa tiegħi meta l-ħadd l-ewwel designate President u President. U mbagħad ovvjament kellna ċertu challenges biex ngħidu hekk illi kienu kwetawni, però ovvjament ħriġna, kellna diversi challenges kif semmejtlek qabel, kien fuq l-attakk fuq il-finanzi, fuq il-membership, illi bid-diffikultajiet kollha, però ħriġna biex ngħidu iktar b'saħħitna milli konna qabel, għax kultant meta tgħaddi minn esperjenza bħal dik, iktar toħroġ b'saħħtek. U llum il-union b'saħħitha daqskemm kienet qabel, għadha rilevanti, mhux għadha rilevanti, imma protagonista rajt jien, protagonista fis-soċjetà Maltija, all right, u gawda rispett mhux biss tal-membri tagħna, imma minn social partners oħrajn, u naħseb kemm il-gvern u kif ukoll mill-oppożizzjoni. Għax it is a force, kif jgħidu bl-Ingliż, to be reckoned with. U temmen il-futur għal-Union huwa wieħed sabiħ, temmen? Iva, nemmen illi għandna futur sabiħ, llum minn it-tmexxija għaddej fl-opinjoni tiegħi fidej Segretar Ġenerali qabli ħafna li għandu viżjoni fejn irid iwassal din il-Union. Ovvjament aħna jien bħala President kif ukoll id-Deputat Segretar Ġenerali Kevin Camilleri qegħdin full square ma' qudin flimkien biex naraw illi din il-Union mhux tibqa' rilevanti, imma tibqa' force kif ħadd bi-reckoned with mhux hekk kienna 75 sena nisperaw għal 75 sena oħra. Tal-inqas.